Merħba tfal, jiena Franziska u miegħi għandi lil Goru. Bonġu Goru, bonġu. Jiena u Goru qegħdin hawn illum biex naqrawlkom storja sabiħa oħra. Però qabel xejn tfal, x'taħsbu li huwa Goru, x'tip ta' annimalu? Għajdli inti Goru. Proset Goru huwa granċ. U illum se naqraw propja l-istorja tiegħu li jisimha Goru il-Granċ. Kitba ta' Svetlin Marie Fenech u t-disinji huma ta' Greta Borch Karabot. Però tfal, x'taħsbu nibdew b'kanzunetta qasira? X'taħseb Goru nkantaw? Tajjeb tfal, intom tistgħu tkantaw jew iċċabxbu magħna. Tlaqna. Aqra l-istorja minn dal-ktieb. Aqra l-istorja minn dal-ktieb. Dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, aqra l-istorja minn dal-ktieb. Proset tfal! Issa ejjew naraw ftit dwar x'inhu l-ktieb tagħna. Mela, ejjew naraw ftit Goru x'qed naraw fuq il-qoxra. Qed naraw lilek u x'vera Goru. U hawnhekk qed naraw kollox isfar, hawn xi ħaxix qisu. Għandkom idea fejn qiegħed Goru? Jew fejn jgħix forsi Goru? Ejjew naqraw ukoll il-ħarsetta ħalli nkomplu niskopru dwar l-istorja. Goru l-Granċ kien imdejjaq. Xi ġralek Goru? Għaliex kienet jibki? Tajt jirnexxielu jsib dak li qed ifittex u jerġa' jkun ferħan. X'taħseb Goru niskopru ftit għal xiex kont qed tibki? Tajjeb mela ejjew naraw x'ser jiġri f'din l-istorja. Darba waħda, Victoria kienet miexja fuq ir-ramel. Intom ġieli mortu fuq ir-ramel tfal. U xi tħobbu tagħmlu fuq ir-ramel? F'daqqa waħda semat lil xi ħadd jibki. Min taħsbu li kien? Min taħseb li hu Goru inti? Ejjew niskopru. Ejjew naraw ftit ukoll x'hawn fl-istampa. Ħannaraw hawn ir-ramel kif semmejna qabel. U dan x'inhu? U żgur dak huwa kastell tar-ramel. Jien tgħix kemm inħobb nibni l-kastelli tar-ramel meta mmur il-baħar. U ħanaraw hawnhekk x'hawn. Ara minn hawn dak minnu? U żgur dak inti Goru. Mela naħseb inti kont qed tibki? Ħanaraw. Ekku kien Goru il-Granċ. Xi ġralek Goru? Staqsitu Victoria. Tlift id-dar tiegħi. Għalilha. Ieqaf ibki għażiż Goru. Jien ngħinek issib dar ġdida. B'din l-artzella maġika jien nista' nieħu nnifs taħt il-baħar u nhom miegħek sakemm insibu l-aħjar dar għalik. Qaltlu Victoria. Ejjew niskopru iktar x'hawn. Okej, hawnhekk għandna dar fejn jgħixu fiha tfal. Għandna d-dar tal-kelb u hawnhekk għandna lil xi ħadd ieħor, għandna lil Granċ ieħor. Imma issa tfal irridu niskopru id-dar ta' Goru. Għalhekk niżlu taħt l-ilma u bdew ifittxu fil-baħar. Għalhekk Victoria qed tgħum, intom kif tgħumu tfal. Minnu fih Victoria sabet qoxra. Min jaf jekk din il-qoxra ix tajba għal Goru? X'taħsbu tfal, intom taħsbu li din il-qoxra hija tajba għal Goru?
Inti x'taħseb Goru, taħseb li din il-qoxra hija tajba għalik? Le, intom taħsbu li le tfal. Ħannaraw ftit. Le, ekku Goru, din il-qoxra kbira wisq din il-qoxra. Għalhekk telqu jfittxu qoxra oħra, tlaqna nfittxu qoxra oħra. Min jaf jekk din il-qoxra ix tajba għal Goru? Ejjew naraw ftit. Taħsbu li din il-qoxra hija tajba għal Goru? Inti x'taħseb Goru, taħseb li din hija tajba għalik? Le! Ukoll! Ħanaraw. Le, din il-qoxra żgħira wisq. U din il-qoxra, x'taħsbu? Min jaf jekk din il-qoxra ix tajba għal Goru? Intom taħsbu li din il-qoxra hija tajba għal Goru? Inti x'taħseb Goru? Goru ma jridx jgħidilkom qalli ħanaraw ftit. Iva, din il-qoxra hi perfetta għal Goru l-Granġ. Laj kbira ħafna u lanqas żgħira. Goru daħal fiha bleżat. Araw kemm jidher kuntent Goru li fl-aħħar sab il-qoxra tiegħu. Anka Victoria kuntenta li għenitu jsib il-qoxra. X'qoxra sabiħa għandu Goru, se jtir bil-ferħ. Għal grazzi lil Victoria u Marjuri daru lill-ħbieb tiegħu. Oġbitkom tfal din l-istorja ta' Goru l-Granġ u ħadtu gost tiskopru u tfittxu il-qoxra għal Goru. Inti ħadd gost u ġvera Goru. Issa Goru ħanilagħbu logħba flimkien biex naraw ftit min iktar jgħix taħt il-baħar jew fil-baħar. Mela Goru, ħanaraw ftit jien għandi qudiemi dawn l-annimali differenti li kollha nsibuhom fil-baħar. Ħanaraw ftit. Dan l-ewwel annimal x'ngħidulu bil-Malti? Intom x'taħsbu tfal li ngħidulu? Dan huwa id-denfil u d-denfil iħobb jaqbes. Ġieli rajtu xi wieħed intom. U d-denfil iħobb jaqbes. Issa tfal, ħanaraw x'insibu iktar fil-baħar. Il-ħut, proset Goru, insibu sħabek il-ħut u l-ħut ukoll insibuhom taħt il-baħar. Issa ħanaraw min iktar insibu fil-baħar. Dan x'taħseb li hu Goru? Intom x'taħsbu tfal li ngħidulu dan? Dan huwa il-kelb il-baħar, il-kelb il-baħar. Araw xi snin għandu. Ġieli rajtu kelb il-baħar intom. U annimal ieħor li nsibuh taħt il-baħar huwa ħafna iżgħar imma dan mill-kelb il-baħar. Inti taf x'ngħidulu dan Goru bil-Malti? Proset, iż-żiemel tal-baħar, iż-żiemel tal-baħar. U ġieli insibu minn daw, forsi ġieli mortu l-baħar u qattu attenti minn dawn jew ma stajtux tomu minħabba dawn, tafu x'ngħidulhom. Dawn huma il-bram jew brama waħda u daw inigżuna u ġvera. U mbagħad insibu wkoll din li jkollha dawn is-saqajn.
Il-qarnita, proset, eja noddu kemm għandha saqajn il-qarnita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, il-qarnita jkollha 8 saqajn. Proset tfal, dawn kienu ftit mill-annimali li jgħixu fil-baħar. Issa tfal, ħanejnu ftit il-goru billi namlulu oxra sabiħa għalih u ħankunu qed nagħmlu attività li intom tistgħu tagħmlu id-dar biex ukoll toħolqu oxra għall-goru. Mela l-ewwel ħaġa li għandkom bżonn dawn l-affarijiet. Għandkom bżonn kartonċina oranġjo, platt tal-karti, għandkom bżonn ukoll ftit karti tat-tajr kuluri differenti, imqas, kolla, tape u ovvjament lapes biex tkunu tistgħu tpinġu bih. Issa l-ewwel ħaġa li ser tagħmlu huwa li ser tpinġu il-forma ta' jdejkom kif ġa għamilt jien u ser taqtawha anke bl-għajnuna ta' xi adult. U hekk wara li tkunu għamiltu il-forma ta' jdejkom, ħataqbdu l-platt tal-karti u ħatwaħħlu lit mal-platt kif ħanamel jien. Importanti li meta tpinġu il-forma tal-lit tagħkom, tpinġu ftit l-isfel mill-lit ukoll ħalli tkunu tistgħu twaħħluha mal-platt. U hekk waħħaltu lit mal-platt tal-karti. U mbagħad għandna bżonn nagħmlu l-għajnejn u x'vera l-għajnejn tal-Grinch ta' Goru l-Grinch. Issa jiena użajt il-kartonċino oranġjo u qtajt ftit l-antenna. U dawk ħanwaħħluhom ma' dan is-suba'.
U hekk diġà qed innagħmlu l-għajnejn. U mbagħad tistgħu jew tixtru għajnejn bħal dawn jiċċaqalqu jew inkella tagħmluhom intom bil-karti stess, tpinġuhom intom. U ħanwaħħluhom. U hekk diġà naraw il-goru l-grunch. Issa ovvjament fadlilna li niddekoraw il-qoxra ta' goru. Jiena ftajt ftit karti tat-tajr koloriti, kuluri differenti. U issa tistgħu iżżejnu il-qoxra ta' goru kif tixtiequ intom. U tistgħu tkomplu żżejnuha forsi anke żżidu xi affarijiet oħrajn biex il-qoxra tiġi kulurita u sabiħa. U hekk għandna lill-goru l-grunch bil-qoxra sabiħa tiegħu. Nispera li ħadtu gost tfal miegħi u ma' goru naqraw il-ktieb flimkien u anke nagħmlu din l-attività ħelwa. Jiena narakom darb'oħra. Jiena u goru ngħidulkom saħħa u ċaw!